Tajjeb. Għandi ħjal kbira hawnhekk magħna dalgħodu ilu mindu kien żagħżugħ jaħdem il-qorti. U milli nisma' minn għandu mhuwiex impjieg pjaċevoli, anzi huwa sfidanti ħafna illi ikollok x'taqsam ma' nies illi għaddejjin kumparsa jew għandhom xi kawża fil-qorti. Għandna wkoll avukata wkoll illi għadna kif tkellem dalgħodu u moħħ jibda isiba diffiċli biex nifhem il-komplikazzjonijiet tal-liġi. Kemm jista' jkun ma rridx ikolli x'naqsam ma' qrati. Nipprova illi tul ħajti kollha ma nagħmel ebda reat, ebda ħaġa, ebda bużullotta li kolli itallawni xi kawża l-qorti u ikolli niddefendi li nnifsi. Naħseb intom ukoll mal-qrati taraw xi ħaġa sensibbli nippruvaw nevitawhom. Nippruvaw ngħixu ħajja diċenti sabiex kemm jista' jkun li jkollna x'naqsmu ma' pulizija u lanqas ma' maġistrati. Frattant, jekk aħna skjetti ma' nfusna, jekk aħna onesti ma' nfusna, ikollna nammettu l anke fil-kuxjenza tagħna nafu li fil-qorti tal-Alla ma ngħadduhiex. Aħna nafu li Alla mhux biss ħalaqna, ma wkoll tagħna liġi. Tagħna liġi li hija stampata fil-kuxjenza ta' kull bniedem u minnu. Liġi tiegħu wkoll hija miktuba fil-iskrittura mqazza ċaru tont u nafu illi mhux biss ksirnija ma kultant ksirnija gravament jekk mhux fl-aperti li dħalna fit-trabil mal-pulizija, imma fil-qalb tagħna, fil-ħsibijiet tagħna, fin-nuqqas tad-dmirijiet tagħna li suppost għamilna u bqajna ma minnihomx, hemmhekk inqasna u nqasna bis-serjetà. Allora il-messaġġ li Alla qed jibgħatilna huwa li l-ewwel nett qiegħed jakkużana li aħna ħatja qudiemu. U l-kuxjenza tagħna wkoll tikkonferma illi iva. Naf illi minix qiegħed ngħix skont id-dawl tat-tarif illi Alla tani. Naf li għandi naħfer mhux dejjem ħfirt, naf li għandi inħobb, kultant kelli ħsibijiet ta' bibeda u gburija u arroganza li allura ikolli ngħid mea kulpa, mea massima kulpa. Għandi ħtija. U ħtija quddiem Alla hija xi ħaġa gravissima. Li aħna ħlejjaq illi kontabbli lejn Alla li rridu nagħtu kont l-Alla, l-Bibja titkellem ħafna dwar il-ġudizzju universali meta l-umanità kollha tagħti kont jien individwalment bħalma int ukoll tagħti kont individwalment. Fil-bidu għattilkom ħanisimgħu bxara tajba, però qabel ma nisimgħu l-bxara tajba rridu narfu s-sitwazzjoni fiex ninsabu. Bħala medinbin aħna avvilejna lil Alla, ħadnija kontrih, offendejnieh, u allura Alla huwa m'għaddab fis-sens illi huwa ġustament inkorlat kontrina illi aħna illi maħna xejn li f'trab urmiet nissugraw b'ingratitudni sfaċċata naħduha kontra tiegħu meta hu nnifsu jibqa' jkun tajjeb magħna. U jibqa' jagħtina l-għajxin tagħna u l-ħwejjeġ nilbsu u dar fejn noqogħdu u s-saħħa tagħna u dal-affarijiet kollha. Jiġifieri meta nitkellmu dwar id-dnub tagħna, ir-reat tagħna kontra Alla, tajjeb qegħdin ngħidu u jridu nifhmu għadin li hemm tfixkil bejna u bejn Alla. Alla ħalaqna biex ikollna ħbiberja miegħu, però hemm dan it-tfixkil illi sakemm ma jitneħħiex allura ma jistax ikollna paċi fir-ruħ u wisq inqas paċi ma' Alla il-ħalliq tagħna li huwa wkoll l-imħallef tagħna. Huwa l-imħallef tagħna. Imħallef li ma jinxtarax, imħallef li ma jħares l-luċuħ, imħallef illi jagħti ġudizzju strett. Bħalma qallu Abram, żmien twil ilu, jaqgħu l-imħallef tas-sema u l-art ma jagħmilx ħaq bil-ġustizzja, iva ċertament. U din hija aħbar ħażina, fis-sens illi sakemm għadna edewwa Alla bl-opri ħżina tagħna u bin-nuqqas tandiema irridu iva u tajjeb illi nrawmu fina ċertu sens ta' biża' u twerwir illi jekk aħna
immutu mingħajr indiema allura m'hemmx tama għalina. Rumani 3 vers 19 jgħidilna li aħna nafu illi kull ħaġa li tgħid il-liġi tgħidha l dawk li huma taħt il-liġi. Aħna imweldin bil-kuxjenza talla, bil-liġi talla narfuha. Nafu bażikament bejn wieħed u ieħor mingħajr ħadd m'għallimna x'inhu tajb u x'inhu ħażin. Nafu li s-ser huwa ħażin, imma li tagħti karità huwa tajjeb. Nafu li tajt il-verità huwa ikkmandat minn Alla, imma meta tikdeb mhuwiex. Għaliex? Għax ma rridux il ħadd ieħor jimxi hekk magħna. U allura bl-istess mod ma rridux aħna li nimxu bil-qerq jew b'inġustizzja ma' ħadd ieħor. U allura dak li tajt il-liġi tgħidha lil dak li huma taħt il-liġi biex jingħalaq kull fomm. U d-dinja kollha issir ħatja quddiem Alla. Kull wieħed minna hawnhekk responsabbli tagħna nfusna lejn Alla għal għemielna, ħsibijietna u d-diskors kollu li ngħidu. Saħansitra Ġesu qal illi fil-ġudizzju imqar li ċken kelma li inti tkun għadt fil-bata li tagħti kont tagħha. Allura, quddiem dis-sitwazzjoni illi aħna ħanejdu hekk qegħdin mixlijin u imtellajn fil-qorti ta' Alla. Qorti tal-bnedmin fis-soċjetà tagħna ħafna drabi teħlisa. Ma min kapaċi jiskappa, min kapaċi jeħles mill-ġustizzja stretta ta' Alla skont il-qdusija tiegħu. Kif nistgħu niskappawha? Kif nistgħu soluzzjoni hemm quddiem din il-għada mwera li nsabu fiha. Jew tiċħad illi dan li qed ngħid huwa finta, li qed niffintaħ jiena, li ma ħsibx huwa il-modija tal-għaqal, għax qed allura qed tinnega dak li kuxjenza infissa qed tgħidlek illi iva għandu raġun dan qed jgħid. Jew tipprova tiġġustifika lek innifsek, tipprova tgħid imma jien mhux bil-fors ngħixek ma weċ jekk il-trobbija li tawn il-ġenituri tiegħi kienet waħda ħażina, jekk is-soċjetà li ngħix fiha inkollu tistedinni biex ninaqat magħha fil-ħażen, tista' tiġġustifika li jekk innifsek billi twaħħal f'ħadd ieħor. Tajjeb? U Ġesu indirizza il dawn it-tip ta' nies f'Luqa 16 vers 15. Lil-Fariżej illi kienu ħanejdu hekk il-nies reliġjużi fis-soċjetà tiegħu. Nies illi r-reliġjon kienu jgħiduha bl-akbar serjetà u kien jippretendu li huma jafuh il-Alla u li huma paċi mal-Alla. Ġesu jgħidilhom Luqa 16 vers 15. Intom dawk li tiġġustifikaw ruħkom quddiem il-bnedmin. Tpenġilu konfuskom bħala sbieħ, bħala aċċettabbli quddiem il-bnedmin. U fatti jkunu ħsibhom biex wessaw il-filatteriji tagħhom u jażlu il-postijiet l-aktar prominenti fis-sinagoga, appuntu biex ikunu infaħrin bil-bnedmin. Jgħid iċanfarhom hawnhekk, jgħidilhom intom tiġġustifikaw ruhkom quddiem il-bnedmin, iżda Alla jaf il-qalbkom. U dik il-problema tagħna, Alla jaf il-qalbna. Nistgħu nidru sbieħu ċifil quddiem ħadd ieħor, tistgħu wkoll tiskansa omrok kollu ma titlax il-qorti, però Alla jaf il-qalbek. Għax dak li huwa għoli ħafna jew stmat ħafna fost il-bnedmin u mistkerraħ quddiem Alla. Il-bniedem li prova jiġġustifika l nnifsu quddiem Alla, bħalli kieku bli qed jagħmel u bl-imġiba tiegħu u bil-ritwal reliġjuż li huwa jinvolvi ruħu fih. B'daqshekk se jiskappa ġudizzju tal-Alla, din ukoll il-Bibja tikxifha bħala triq illi bija ma tasal imkien. Hemm triq illi tidher sabiħa għal xi ħud imma t-tmiem tagħha huwa il-mewt. Nies li jippruvaw jiġġustifikaw lil nfushom, jew aħjar jirraġunaw magħhom nfushom jgħidu imma jekk jiena nagħmel l-almu tiegħi, jekk jiena
nirsisti biex ngħix tajjeb, biex ngħin l-ħaddieħor, biex ma nobgħod il-ħadd. Qed tipprova tiġġustifika lek innifsek. Qed tipprova għandna espressjoni bil-Malti tagħti x-xemx bla arbil. Qed tagħmel xi ħaġa assurda. Ix-xemx poġġi l-arbil qudiemha ma tistax tagħtiha. Lew inti jekk kbira wisq u qed tagħmel xi ħaġa illi f'għajnejk forsi tidher aċċettabbli ma f'għajn ħaddieħor jaf illi b'daqshekk min tista' tasal. Jew tiġġustifika lek innifsek kif infatti fil-bluwa tagħhom ħafna nies hekk jippruvaw jagħmlu. Ma ħnurikom triq oħra. Triq illi Alla nnifsu jagħtihilna. L-istess imħallef li qed jakkużana u jixlina bid-diżubbidjenza u allura l-ħaqna l-kastik tal-infern. Dan l-istess Alla f'imħabtu u fil-ħnina kbira tiegħu jurina kif nistgħu nkunu ġustifikati. Jew aħjar illiberati meħlusa minn kull kundanna u minn kull ħtija. Kif? Billi hu nnifsu jiġġustifikana. L-istess Alla li jixlina huwa Alla illi jiġġustifikana. Rumani 8 vers 33 jgħidilna min jista' jgħid xi ħaġa kontra il-maħturin tal-Alla. Huwa Alla li jiġġustifika. Huwa Alla li jiġġustifika. Fil-qrat tal-bnedmin ħafna drabi l-akkuża il-ħati jgħaddi għalixxa u l-innoċenti jikola. U nisimgħu ħafna kultant u tant rapporti kif wieħed weħel il-ħabs intortament minna ma kellu abdaħtija u li ieħor li huwa brigant u xellarat taraħ jiġri fit-toroq. Jeħlisa. Hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar Alla l-imħallef. Alla li huwa omnixjenti, Alla li fil-qdussija infinita tiegħu jagħmel ħaq fis-sewwa. Huwa Alla li jiġġustifika. Tajdu li ma kif jista' Alla jilliberana, jiddikjarana li maħniex ħatja meta infatti nafu u nammettu l-koll illi attwalment aħna ħatja. U din hija d-dilemma. Hawnhekk issa li jidħol l-Evanġelju. Il-bxara t-tajba li jiena wegħdkom li ħansemmalkom dal-għodu. Aħbar tajba Ġesu jgħid li il-ġublew meta id-djun jinħafru, meta wieħed jerġa' jikseb il-proprjetà tiegħu li kellu fil-passat. Il-ġublew tal-grazzja tagħna. Aħna ġustifikati, il-bniedem huwa ġustifikat bil-grazzja tagħna. Meta ngħidu grazzja ifisser li Alla juri favur l-midinbin avolja ma ħaqqux. Avolja ma jimmeritax il-ħnina tiegħu Alla xorta waħda. Peress li huwa Alla ta' mħabba li ma bħala Alla xorta juri dak il-favur mingħajr ma hu mistħoq. Rumani 3 vers 24 jgħidilna illi Alla jiġġustifikhom b'xejn, ġifieri bħala qotja mingħajr obbligu ta' parti tagħna, jiġġustifikhom b'xejn bil-grazzja tiegħu. Hija l-grazzja tal-Alla, in-natura ta' Alla illi Alla irid jixtieq jeħlisna mill-miżerja tad-dnub u mill-kundanna tal-infern, Alla jiġġustifikhom b'xejn, jiġifieri mingħajr kontribut ta' parti tiegħi. Mingħajr ma jiena nagħti xi sem kbija u żgħir għal ġustifikazzjoni tiegħi. Ġustifikati bil-grazzja tal-Alla. Is-sors tal-ħelsin tagħna jinsab f'Alla nnifsu. Efesin 2 vers 8 huwa vers li kollha kemm aħna nafu bl-ammet għax bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi. Il-Bibja tgħid ukoll li aħna salvati bis-sakrifiċċju ta' Kristu. Alla li jħobb il-bniedem ipprovdilna sostitut wieħed illi huwa kwalifikat u kapaċi ħlisna mill-kundanna. Billi ħaq u
fuq innifsu il-ħtija tagħna. Ġesu misluf fuq is-salib huwa il-tama ta' kull mitneb. U hu kapaċi jisalva għal kollox il-dawk illi permezz tiegħu jersqu lejn Alla. Ġustifikati bis-sakrifiċċju ta' Kristu. Rumani 3 vers 24 naqraw li Alla jiġġustifikhom b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa illi hi fi Kristu Ġesu. Permezz tal-fidwa. Meta Kristu miet fuq salib kien qiegħed iħallas prezz tal-liberazzjoni. Qiegħed iħallas ħajdu hekk is-somma dovuta sabiex il-bnedmin, il-midinbin jinħelsu mill-jasar tad-dnub u mill-kundanna. Ġustifikati permezz tal-fidwa illi hija fi Kristu Ġesu. Kapitlu 5 vers 9 mbagħad jgħid illi aktar u aktar mela billi aħna ġustifikati b'demmu. X'inhi r-raġuni qal Alla jaħfirli u jiddikjarani ġust quddiem it-tron tiegħu? Ġustifikati b'demmu, bid-demm ta' Kristu. Kristu miet fuq is-salib sabiex jerfa' fuq innifsu il-ħtija ta' dawk kollha illi jafdaw fih. Fl-ittra lill-Korintin, l-Apostolu Pawli jgħidilna illi huwa bis-saħħa ta' Alla illi aħna ninsabu fi Kristu Ġesu li mingħand Alla sar għalina erf u ġustizzja. Jiġifieri, permezz ta' Ġesu Kristu, Alla tagħna li nkunu f'qagħda illi fija aħna ninsabu sewwa m'Alla. Immaġina li tkun sewwa m'Alla. Il-kuxjenza ma tkiddekx, il-liġi tal-Alla ma tistax tixlik għax issa tinsab sewwa miegħu. Ġustifikat. U allura il-mewt ta' Kristu aħna narawha bħala il-kawża, ir-raġuni għala Alla kapaċi jkun ġust u fl-istess ħin ukoll jiġġustifika jew jiddikjara bħala ġust il dawk li jemmnu f'Ġesu. Ġesu huwa ħajdu hekk l-avukat kompetenti illi jidher għalina quddiem l-imħallef. U avukat illi ma jistax ifalli mill-kawża tiegħu illi hu ħal kawża tagħna u għan-nom tagħna u f'isimna jiddefendina quddiem il-missier. Ġesu irebbaħ il-kawża il għaliex bħalma jgħid fir-Rumani 4, Ġesu kien imqajjem minn bell-imwiet, kien moti għal dnubietna, isimgħuha, u imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Il-fatt li Ġesu qam minn bell-imwiet wara 3 ijiem hija prova awtentika, hija evidenza konkreta, hija evidenza li ma tistax tiġħadha illi Alla jiġġustifikak. Il-fatt li qam minn bell-imwiet hija l-aqwa prova li s-salvazzjoni li kisbinna Kristu hija waħda effettiva. Allura issa bħalma jekk inti għandek kawża fil-qorti. Tajjeb, u hemm l-imħallef u hemm l-avukati. Il-Bibla tgħidilna wkoll illi aħna salvati permezz jew aħjar ġustifikati permezz tal-fidi. U allura l-idea sempliċi. Bħalma inti jekk għandek kawża, right? Tallawk il-qorti. L-ewwel ħaġa li tagħmel tmur tfittex avukat tal-fiduċja tiegħek. Avukat li ħajġġelidlek il-kawża u bit-tama wkoll illi rebaħilek. Meta l-Bibja tgħid li salvati permezz tal-fidi, il-fatt li aħna mhux biss illi smajna illi Ġesu tweled mill-Verġin Marija għex ħaj perfett tagħmel mirakli, kien ikkundannat taħt Ponzju Pilatu, miet, salbuh, mietu difnuh, u għal 3 ijiem xoxta. Ħafna nisa fuqhom. Imma irrikorrejt għandu, u din hija l-fidi issa. Il-fatt li inti f'Ġesu tara wieħed li kapaċi jeħilsek u jeħilsek realment. Realment. Bibja jisa ma tixbax tirrepeti li aħna ġustifikati permezz tal-fidi, mhux il-fidi li salvana. Il-fidi ma salva l-ħadd. Huwa Ġesu li salva,
permezz tal-fidi. Il-fidi hija dik li taqadna ma' Kristu, poġġina f'relazzjoni tajba ma' Kristu sabiex Kristu jkun il-salvatur effettiv tagħna. Rumani 3 vers 22 jgħidilna li l-ġustizzja tagħlla li hija bil-fidi f'Ġesu Kristu għal dawk kollha u fuq dawk kollha li jemmnu. Għax m'hemmx għażla għax kollha dimbu u neqsim il-glura tagħlla. Ġifieri bħala umanità ninsabu f'baħar wieħed, kollha għandna l-istess bżonn u kollha għandna bżonn illi aħna nirrikorru għand Ġesu Kristu. Permezz tal-fidi fih. Vers 26 ikompli jgħid illi Alla jrid juri il-ġustizzja tiegħu fi żmien tissa biex ikun ġust u jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Innota mhux il-kulħadd jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Ġesu jgħid li dawk kollha li ġu għandi jien ċertament ma kaċċihomx il-barra. Ġesu huwa preżentat bħala s-salvatur tal-bnedmin. Is-Samaritani kellhom raġun meta lil dik il-mara qalula issa nafu li dan huwa s-salvatur tad-dinja. Huwa salvatur wieħed għal kulħadd, għal dawk kollha li jindenjaw għax iħossu il-bżonn. Għax jafu li huma ħatja, għax jafu li huma kkundannati quddiem Alla u allura jaħarbu għar-rifuġju sabiex isibu l-ken tagħhom f'Ġesu Kristu. Illi diġà sofra l-mewt bħalma qal Apostlu Pietru. U stess refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għowda biex aħna mejtina d-dnub ngħixu għall-ġustizzja bil-ġried jew intom kontu imfejja. Lil min qed jgħidlek Pietru il dawk li jemmnu fi Kristu. Il-dawk li ħadnu, il-dawk li marru għandu sabiex isibu il-maħfra minn għandu. Għax hemm Alla wieħed li ġustifika lil min hu ċirkonċiż permezz tal-fidi u lil min mhux ċirkonċiż permezz tal-fidi. Ġej mhix kwistjoni intix reliġjuż jew le, għandekx parentela tajba jew le, jew xi nazzjonalità aħjar mill-oħra, jew il-livell soċjali tiegħek huwa ogħla ma' ħadd, m'għandux x'jaqsam. Quddiem Alla li jgħod huwa ġustifikat permezz tal-fidi. Għaraft illi fi Kristu Alla poġġa s-siġil tiegħu fuq Kristu, l-approvazzjoni ta' Alla hija fuq Ibnu Ġesu Kristu, kif nafu li huwa approvat minn Alla għajmun bell-imwiet. U rieħ bħala salvatur potenti għal dawk kollha li jemmnu fih. Għalhekk l-Apostlu Pawlu fil-bidu tal-Littra Rumani jgħid illi il-Vanġelu huwa l-qawwa t'Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. U allura attwalment il-bniedem minn ħati se jsir illiberat permezz ta' Ġesu Kristu biss. Allura dwar il-mezz, kif nista' niggwadanja mill-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Kristu. Hemmhekk naf li Alla ħadem fid-dwalija. Kif nista' jiena nibbenifika minnha? Permezz tal-fidi. Permezz tal-fidi. Billi jiena nafda mhux fi nnifsi ma fi Kristu. Darba kien missjonarju u s-satilja fi tribu slavaċ ma kienux jafdaw il-xulxin, suspetti u b'xi mod irnexxielu jissatilja magħhom, tgħallem il-lingwa tagħhom, prova jgħallimhom u wkoll beda jittraduċi il-Bibja fil-lingwa tagħhom illi hu kien tgħallimha. Però ħaqata meta sar jaf illi ma kellhomx kelma għal fidi. Jew tafda. Tant kienu nies jien kollu jiġġieldu bejniethom, jien kollu suspetti fuq xulxin u ma jafdawx il-xulxin, ma kellhomx kelma għal fidi. U allora instaram ma kienx jaf kif ħajkompli jittraduċi il-Bibja. Darba minnhom wieħed mill-nattivi daħal fil-larix tiegħu nifsu maqtuħ wara ġirja tremenda u kif ra il-benniena fejn jordu intefa' fuqha u għad hemmhekk ix-xamplat fuqha. U għallu il-missjonarju jisu ġietu idea, għallu hemmhekk x'għamilt.
uża ċerta verb illi bih wera kemm hu iddependa fada fil-benniena li tilqgħu u mhux issabtu mal-art. U dik kienet il-kelma li missjonarju uża biex jesprimi l-idea ta' fiduċja. Fiduċja. Jiena nħares lejn Ġesu Kristu u nara Salvatur kompetenti, Salvatur li mhux ħajfallini, mhux ħajdiżappuntani. Għax diġà hemm l-evidenza illi Alla li qajmu minn bejn l-imwiet ippreżentah qudiemna bħala Salvatur illi attwalment iva iwassalna biex nkunu dikjarati ġusti quddiem Alla. Allura rridu nifhmuha l-aħwa, ħbieb. Illi l-ġustifikazzjoni tagħna, ġifieri aħna se nkunu meħlusin minn quddiem it-tribunal tal-Alla u maħfurin totalment mhux bil-mertu tagħna. Mhux b'dak li nagħmlu aħna. Naf li din hija diffiċli, jiena nnifsi trabbejt b'dik l-idea illi irrid nagħmel xi ħaġa, irrid nipparteċipa fis-sagramenti, irrid nitlob, irrid nagħmel it-tewba, irrid impatti għal dnubiet. Dik l-idea hija popolari vera f'pajjiżna. Ma l-Bibja tiċħadha. Il-Bibja tinnega. Il-Bibja tgħid le. Mhux b'dak li nagħmlu aħna. Rumani 3 vers 20 jgħidilna. Għalhekk ħadd mhu ġustifikat quddiem Alla bl-emil tal-liġi għax bil-liġi jintara fid-dub. L-aktar li se tagħmel il-liġi, inti qed tipprova tobdija, tirrealizza kemm intix tobdija. Kemm intix tobdija fil-qalb, kemm intix tobdija realment. Ikompli għajt ukoll vers f'kapitlu 4 u vers 4 jagħti l-Apostolu Pawlu jagħti eżempju hawnhekk sabiħ. Fejn għandek impjegat illi imur fuq ix-xogħol u fl-aħħar tax-xahar għajdu li inti pretendi illi jkun imħallas joħroġ l-salarju li ma'lem tiegħu għal xogħol jew għas-servizz li jkun għamel. U ġustament. Dak is-salarju ħaqulu għaliex għax ħadem għalih. Imma ikompli jgħid għal dak li ma jaħdimx iżda jemmen jew jafda f'dak li jiġġustifika lil ħażin. Il-fidi tiegħu tingħad għal ġustifikazzjoni tiegħu. U din hija bxara tajba. Illi Alla ma jipretendix minna illi nippruvaw inħallsuh għax ma nistgħux, falluti spiritwalment, Alla jagħtina liberament dak li aħna ma stajniex natuh. L-istess ħaġa l-Apostolu Pawlu wkoll fl-ittra lil Titu jgħidilna illi mhux skont l-opri tajba li konna għamilna, iżda skont il-ħnina tiegħu salvana. Ma nistax tkun iżjed ċara minn hekk. Negattivament Pawlu qed jgħid mhux bl-opri tajba. Għamilt kemm għamilt, ma tistax tħallas id-dejn tiegħek quddiem Alla. Bħalma ħanerġgħu naqgħu lura għall-eżempju tal-qorti, jekk inti ġejt mixli b'omiċidju, tajjeb, u ovvjament il-pulizija qed tellak il-qorti, l-imħallef ma tistax targumenta miegħu u tgħidu imma qal omiċidju wieħed. U m'intix tara jiena kemm kont missier tal-affari tiegħi u mmur fuq ix-xogħol qatt ma skartajt mur fuq ix-xogħol u nipprovdi għall-familja tiegħi u kont ċittadin onest u fidil u tajjeb. Le, dan argument bħal dak ma joħġ. Il-fatt li ksirt il-liġi ftit jew ħafna m'għandux x'jaqsam. Ksirt il-liġi. U allura intaħati. U allura issa mhux bl-opri tajba li konna minna imma skont il-ħnina tiegħu salvana. Skont il-ħnina tiegħu. Irrid ngħid ukoll illi l-Evanġelju meta nifhmuh u meta allura nirrikorru għand Ġesu Kristu u mmorru għandu. Bidejna vojta sabiex nirċievu minn għandu maħfra kompluta, maħfra sħiħa. U jippreżentana quddiem Alla bla makkja u bla ebda difett. Dan l-Evanġelju.
jatina wkoll l-aqwa motiv, l-aqwa raġuni biex aħna ta' bilħaq ngħixu għall-glorja ta' Alla. Meta ngħid ngħixu għall-glorja ta' Alla jiġifieri li aħna ħajjitna tinbidel meta wieħed jaraf l-imħabba ta' Alla kemm ta' bilħaq Alla ħabbni jien inkun irrid inħobbu lura. Hija xi ħaġa raġunata, hija xi ħaġa loġika għal kollox. Pawlu fil-pass illi smajna moqri lilna dal-għodu, Rumani 3, jispiċċa biex jgħid allura qegħdin inxejnu l-liġi permezz tal-fidi, għax Pawlu qed jgħid permezz tal-fidi insalvaw. U permezz li aħna nafdaw fi Kristu biex Alla jaħfrinna u jaħfrinna kompletament. U allura jgħid allura b'daqshekk qegħdin inġibu fix-xejn il-liġi, nistgħu ma nobduhx il-Alla, nistgħu narmu l-10 komandamenti il-bot minna għax ma nix naqsmu magħhom, għal kontrarju jgħid l-Apostlu Pawlu. Alla ħares naħsbu hekk. Iva qegħdin inwettqu l-liġi. U din jesperjenzja kull Kristjan, kull min ikkonverta, kull min idur u jsib maħfra minn Ġesu Kristu, jaraf kemm Alla kapaċi jibdilna, kemm Alla kapaċi jirrinovana, jġeddidna minn ġewwa għal barra. Il-qalb tagħna hija qalb ġdida, ħolqien ġdid, u allura l-atti tagħna l-imġiba tagħna se tkun ukoll skont il-fidi tagħna. Bażikament għandna għażla bejn żewġ alternattivi. Jew tiġġustifika lek innifsek, l fil-ġudizzju se tinkixef bħala ipokritu u ħati, jew Alla jġustifikak. Jew tiġġustifika lek innifsek, jew Alla jġustifikak. Ġesu qal storja apposta parabola ħelwa sinifikanti ħafna fejn isemmi żewġ irġiel li taru fit-tempju biex jitolbu. Wieħed kien Fariżew, wallu beda jiftaħar quddiem Alla fit-talb tiegħu li jsum darbtejn fil-ġimgħa jagħti d-deċ meta kull ma jdaħħal, mhux brigant, mhux adulteru, u lanqas bħal dan il-pubblikan illi kien ovvjament il-pubblikan tela fit-tempju sobien għal dnubietu u talba sempliċi u qasira illi qal imma kienet ħieġa mill-qalb. L-Alla qallu Alla, kun ħanin miegħi il-midneb. Ġesu qal ngħidilkom illi dat tal-aħħar illi ħabbat fuq sidru, sobien, nied, u appella lill-Alla biex ikollu ħniena minnu. Ġesu qal dan niżel id-dar tiegħu ġustifikat dakinhar. Alla ħafirlu. Il-kont tad-dejn tassar, tqatta, ġiet kanċellata għal kollox. Mentri il-Fariżew li prova jiġġustifika lil nnifsu quddiem Alla, kemm qed jagħmel tajjeb, kemm qed isum, kemm qiegħed jagħti d-deċmu dal-affarijiet kollha. Ġesu qal min jitolla jitbaxxa. Ma min jitbaxxa jitolla. Il-bxara tajba hija proprjament din li Alla qiegħed jistedinna, anzi jikmandana. Jikma sforz li mħabba tiegħu lejna biex induru lejh permezz ta' Ġesu Kristu. U nsibu fih, f'ibnu Ġesu, f'ibnu l-Għażiż, it-tama tagħna kemm għal il-ħajja kif ukoll u wisq iktar għal ħajja li għad tiġi. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved